L-elezzjoni każwali biex ikunu eletti deputati minn flog dawk tal-Partit Laburista li telaw minn t se s-sir fl-20 ta' ġunju li ġej. U ma' seba' s parlamentari li jridu jintlew minn tal-Partit Laburista. Il-Komissjoni Elettorali għafżat l, -ta l -vot tal voti tal-elezzjoni każwali se jisir minn t-minja ta' fil l l bil-formoli ta' nomina jistaw jinkisbu minn l-uffiċu tal-Komissjoni Elettorali. L-elezzjoni t-kazwali għal-membru parlamentari minn flok dawk tal-Partit Laburista se jisiru fil-ħames, fit-12, fit tini fil 9 fil raba fil-sitta u fil fit distret elettorali. Il-Komissjoni Elettorali se 10 tamel dan fit l-ġit inkarigata fit presidenta Republika 10 luis 10 Preka 10 l 10 fit-10, fit-10, li 10 wara li ċedew 10 fit tal fit-10, tal Fil-ħames distret ċeda postu l-Prem-ministru Joseph Muscat fit il distret Evarist Bartolo. Helena Dalli ċedit posta fit tini distret Michael Falzon ċeda disa distret elettorali. Chris Fern ċeda reba distret fil waqt li Silvio Xkembri wedwe ċikluna ċedew s u t-min distret rispettivament. Dan l avvis ġi publikat fil-gazzetta tal-gvern tat-tlieta bekk il-Komissjoni elettorali tafza li se il nominazzjoni tal-kandidati għall-elezzjoni kazwali biex intlew dawn il-posti ta' membri parlamentari. Dawk il-kandidati li kontestaw il-distretti elettorali msemija fl-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' ġunju 2017 u li maġawx eletti dom il-kwalifiki meħtijġa biex iġu eletti jistaw jiprezentaw il-nomina taħħom bejn l 4 14 ta' ġunju sal-ħat 18 ta' ġunju fl-uffiċu tal-Komissjoni Elettorali bejn id-disa u s-sijata wara 9 senar